Samena ta' Zajra, blajnuna ta' diversi nis li jemnu fija, tħarriġ dedikazzjoni kbira. Kif qatt nista' nidher qoddim dawn in-nies, jekk qatt xi darba jgħaddili minn ġo moħħi li nkun involut f'manipolazzjoni tar-riżultat waqt il-lob tiegħi. Minix lest li nitlef dak kollu li ħdimt għalih. Għalija korruzzjoni m'għandha l-ebda post fl-isport.
ftit. Nine. Fourteen.
13. 14. 19.
Six. Seven. Alex Borch, seven. Eight. Nine. Sixteen. Seventeen. One positive, 23. Thank you.
7. Rambuz 7. Seven. Next board, 7. Six. Six. Four.
27.
Gorge, 6. Seven. 14.22. 23. 30. Number of teeth, 30.
تفضل. Five. Miss 44. One of them is Ward 4. Yes. Porch. Four. And the men's board four is. Thank you.
ħajt. Nein. Thank you.
Illum ġurnata importanti għall-isport tal-snooker ġewwa pajjiżna fejn flimkien mal-Assoċjazzjoni Responsabbli minn dal-isport inawgurajna propju faċilità ġdida state of the art ġewwa l-kumpless sportiv ta' Marija Assunta. Kumpless illi ħajkun qed jara numru ta' faċilitajiet sportivi ġo fih li jħarsu lejn numru ta' sports differenti sabiex l-atleti tagħna jkollhom postijiet denji sabiex ikunu jistgħu jitħarġu u jilħqu propju l-livell mixtieq minnhom fuq livell kemm nazzjonali iżda fuq kollox fuq livell internazzjonali. L-lum għadin naraw faċilità illi għandek seba mwejjed full site li fija għasad tlab il-loba tal-snooker jew inkella dak li dar ikonnu nsejħulu il-loba tal-biljardu tal-Ingliża. Kif ukoll għandna ħames imwejjed għal tfal. Tfal jista' jibdew jippratikaw tal-isport mill-età ta' 6 snin. Jippratikaw taħt supervizjoni ta' min huwa kwalifikat, min għandu l-esperjenza u fuq kollox min kiseb riżultati għal pajjiżna. Jiena ħares il-qudiem bħala l-event li għamilna l-lum bħala l-ewwel pass. Mhux il-punt tal-wasla, iżda biss il-punt tat-tluq għal triq diffiċli li għandna qudiemna, però triq li pers pass li ħattina numru ta' professjonisti, numru ta' riżultati pożittivi illi ħajkomplu jagħmluna l-burin illi aħna Malti. Samina ta' Zajra, blajnuna ta' diversi nies li jemnu fija, tħarriġ dedikazzjoni kbira. Kif qatt nista' nidher qudiem dawn in-nies, jekk qatt xi darba jgħaddili minn ġo moħħi li nkun involut f'manipolazzjoni tar-riżultat waqt il-logħob tiegħi. Minix lest li nitlef dak kollu li ħdimt għalih. Għalija korruzzjoni m'għandha l-ebda post fl-isport.
të prejmë me rëksuash të brejmë. Nine. Alex Borch, 17.
29. Six. Thirty-seven.
let's watch 40. Dawn in-nies, jekk qatt xi darba jgħaddili minn ġo moħħi li nkun involut f'manipolazzjoni tar-riżultat waqt il-lob tiegħi. Minix lest li nitlef dak kollu li ħdimt għalih. Għalija, korruzzjoni m'għandha l-ebda post fl-isport. Seven.
Thank you.
Ich bin da hin.
With the board, one. Nine. Twenty-three.
Good.
Let's watch 20. Thank you.
14. 19. 20. 6. 7. 14. 15. 22. 23.
ċaħe, final ta' trofi, meta? Final trofi 18. 18 May. 18. Ta' pur meta' għana mħu di barba? Ma' jafuġi għana. Baxriħa. Explain. Was it still to break? Eight. I just put yes.
28. 29. 42.
porch, one. One.
23. Six.
Thank you.
14.
13. Ja, det är det. Det är det.